Il-Malta Eurovision Song Contest 2017 u espresso bil-pjaċiri laqqakom mal-kantanti parteċipanti u anke naraw il-kanzunetti l-lirik video tal-kanzunetti. Bonġu, xona! Bonġu, kif inti? Għarret kollu. Dejjem titwal inti u tikbir. Nafek zaħira, zaħira, jiena tiħu sef programmi anke barra minn xtutna, jissaħam kħadna ċansi li nitkellmu dwar dan. Et li dal-għadu kellek naqra mpenji mux xazinu xvera, relatat mal-Malta Eurovision Song Contest, inti għed tiħu sema l-ewwel darba. Ejwa, be. Ejda naqra kif sejra l-esperienza. Esperienza sabiħ ħafna, ovvjament eċetatax, għadni l-ewwel darba, ma werti twax, naħar mill-axar xeba ġenna l-bidu, ma mbatt tgawdi l-esperienza sabiħ tal-Eurovision. L-ewwel darba tfajt kanzunetta. Ejwa. Għax inti 16 sena, waħda mill-iżar. Kantanti jem tlita din s-sena għandhom 16. Kif ħassejt ikek beta indunajt li ntazilt? Biex nkun onesta, il-mammi bdejt nidil għalhom mhux ħana tħażel, mhux ħana rahom ir-riżultati u hekk ntfajt fil-kamra, mbagħad ġiet għalli jiġu qed li ħajduhom insomma, ħriġt u silt naf li għaddejt. Mill-ewwel għalu għax alfabetiki l-order. Insomma, ovvjament xi messaġġi u hekk jirringrazzja. Għalhekk qegħdin naraw anke xi ritratti mill-promozzjoni tiegħek, mill-promozzjoni li qed tuża ir-ritratti li qed tuża l-promozzjoni tal-Malta Eurovision Song Contest. Il-kanzunetti qegħdin nafti dwarha, ħalli naraw mal-ewwel il-lyric video. Kanzunetta li tissatisfem magħha, kaċċi ħafna sabada malajru, kanzunetta l-qalbi ħafna. Min hemm wara l-kanzunetta kompożitur, awtur? Awtur, Muxu, kompożitur Ciprien. Ciprien. Nejwa. Snej Malti. Nejwa. Mela, il-kanzunetta jisima Crazy Games. Eżatt. Ser naraw il-lyric video u mbagħad wara bħal ma nagħmlu mal-kantanti kollha għandek 10 minuti għandna 30 mistoqsijiet ittażel il-numru minnhom ħalli t-telespettaturi jsiru jafuk aħjar ukoll. Mela, ħa naraw il-kanzunetta mill-Malta Eurovision Song Contest din hija Crazy Games xogħna. Remember what you said that made my heart melt. For a second I thought I must be the real deal, but I was wrong. How was I wrong? You took too long. Now you're trying to make me forgive you, but I can't forget what I know is true. What I know is true. Boy, I ain't no fool. I know the truth. Hear me with those words. I've been blind. How was I blind? All of those lies. Now you still try to make me forgive you, but I can't forget what I know is true. What I know is true. Boy, I ain't no fool. I know the truth. Hear me with those words.
Crazy Games xona mill-Malta Eurovision Song Contest 2017. Prosit ta' dik il-kanzunetta u koll u auguri minn issa għal-Malta Eurovision. Mela, ħajtlaq il-ħin minnaħa ta' direzzjoni ekku telaq il-ħin issa zilli numru? Wieħed. Il-numru wieħed. Bdejt il-karriera tal-kant fl-età ta' 10 snin. Sitt snin ilu ġifieri. Pero bdejt bil-kbir, inti għaliex bdejt fil-programm tal-Jan Io Canto. Iva. Kif spiċċajt? Wara tliet snin spiċċajt hemmhekk, fis-sena 2013 kont tlajt għall-auditions, għamilt ċerbu auditions, kienet vera esperjenza sabiħa u domna biex wasalna sal-programm. Mhux dubju. Iva, mbagħad wasalna Ruma u għamilt l-aħħar audition u nexxieli ngħaddi għall-fażi. Kemm kellek żmien, ġifieri, kellek 13 meta dirt fuq il-programm Io Canto. Numru? Seba. Il-numru 7, DJ Inc. Xi ħaġa li tinteressak hux vera. Iva. Il-qudiem qed nisimgħu fuq xi programm tar-radju jew nkellaf xi klabb, x'qed taspira? Iva ġobni, fil-fatt tal-birthday kont lajt is-sit DJs u hekk biex nitgħallem nimmiksja l-mużika. Fem, jista' jkun u jien relatat mal-mużika. Ma tara bħala hobby jew jien naf bħal mual kant tixtieq li timraħ fih. Jiena jogħġobni li eżempju doq id-diski għan nies, eżempju panu jagħmlu barra u hekk, eżempju ġo klabbi u hekk. Dik immaġinak forsi. Ejwa, bħala xogħol jien naraħsab bih ħafna. Alright, interessanti, eh? Konna DJ mara oħra. Qed jiżdiedu n-nisa fil-DJs, ġifri anke fuq ir-radju għaw preżentaturi u DJs ukoll. Numru? 15. In-numru 15. Int fen tal-Eurovision jewled, ġifri tħall tal-Eurovision, imma fil-verità. Ammiratriċi ta' dan. Eħe, minix hemm xi waħda eżatt. Imma ta' minn 10 snin l-hemm naħseb minn dok qed ripetu tajja Gerrit naħseb bdejt nara ħafna l-Eurovision, ġifieri ma tantx kont nara ftit ukoll żgħira. Ħlif ta' barra, ta' Malta ma tantx kont nara ħafna ta' barra kont nara. Immissa tissegwih regolari, ġifieri. Ej, iva, sa oħra wkoll segwit. Mhix iffissat imma tarah. Le narah. Tajjeb, numru. 17. Il-numru 17, kantant, duo, band, insomma, li rappresentaw lil Malta, illi fl-opinjoni tijak verament kien jixir ilom aħjar. Mal inti jek li minteja għerit li lawn, iktar jisek dejt il-segwih b'attenzjoni. Xie kanzunetta, xie kantant jek li mar barra minn Malta, u tejt illa ħwina dan kem jowdin, jowdawn, kem kien jixir ilom rizultat aħjar, jow meta ma d-dejnix, jow meta l-forsi ġejna naqra l-ura. Nasib meta kompetejna Vertigo u Warrior, naħseb Warrior vera kien ħaqna ħajja. Kemm Vertigo u kemm Warrior ma ddejnis għal-finali konna. Le, eżatt, għalhekk kien ħaqna ħafna ħajja. Okej, numru? 5. Numru 5. Kieku jtuk iċ-ċans illi tmur tara kunċert dan is-sajf? Diġi xi ħadd issa jgħidlek xogħol. Ejdli fejn tixtieq li ma kantant, li ma grupp, li ma band tixtieq tmur tara għal kunċert tagħhom dan is-sajf? Ta' min tażet? Vera ma turix wiċċamma ta' si għax, nifissa ta' ħafna fuq għajn. Jaqbilli noqgħod id-dar nismaħa fuq il-YouTube la ma turix wiċċamma, il-fatt li tkun hemmhekk u taf li qiegħda fil-preżenza tiegħek toġobni ħafna. Ifibni turi ma turix wiċċa l-fatt li tkun hemmhekk. Eħe, u l-ambjent huwa differenti. Jew dan bħal Malta Eurovision taraħ mid-dar u taraħ fis-sala. Hija totalment differenti. Nawgurawlek, forsi darba tmur tara xi ħaġa tagħha wkoll. Ifissa ta' fuq, ġifieri. Ħafna. Kan setta li tħosbuk tagħha? Bird set free. Numru? 10. Numru 10. Sallum, għat għandek 16 inti. Li ma tqis li kien l-akbar suċċess tiegħek? Mhux qed ngħidu fl-aspett mużikali biss. Ġifieri meta tħares lejn dawn is-16-il sena. Li ma tqis li kien hekk xi ħaġa li tgħid dakinhar naħseb li hekk kienet suċċess għalija jiena forsi xi eżamijiet, forsi wkoll fix-xena mużikali, forsi xi ħaġa oħra personali li għaddejt minnha. Naħseb nerġa' ngħid ta' Io Canto tax meta kont żgħir kont insegwih. U niftakar kien hemm boy band u hekk u kont ngħid illallu daw kemm hu bravi u hekk. U naħseb qatt ma stenniet li ħanasal kont qas inkanta jiġifieri qas kont naf x'inhu aspett tal-kant. U naħseb minn hemmhekk li hemm iddeċidejt li nibda nkanta u hekk u tipo ma kontx naħseb li ħanasal f'dak il-post li nkun minn flokhom. Ġifieri naħseb li. Kemm xi ħaġa sabiħa u jisek tkun tara xi ħaġa u mbagħad ma temminx li inti tkun fiha. U dak tkun tista' terġa' taraħ il-programm ma jkunx live. U ta' kont Malta jien u bdejt naraħ naran l-Italja hemmhekk vera esperjenza sabiħa ġifieri naħseb hemmhekk li darba. Numru? 20. In-numru 20. Lilin mill-Malta Eurovision Song Contest, li ser isir fit 18 ta' frar. Il-Malta Eurovision Song Contest jiġi, jaddi u jmur. Li fi 19 ta' frar. Jew tkun erbaħt u allura tibda triq oħra sa' mejju, jekk ma tkunx erbaħt,
il-ħajja tkompli normali. Fejn tixtieq li timraħ il-karriera mużikali tiegħek? Jiġifieri wara 18 ta' frar, wara l-Malta Eurovision Song Contest, xogħol u l-karriera mużikali? Nibqa' noħroġ diski oriġinali, ovvjament, imma naħseb ma napplikax għal Eurovision mill-ewwel, naħseb nistenna naqa' żmien. Vera? Ħalli nitgħallem iktar dwar il-vuċi u hekk għax qed titqisadni żgħira t'għandi 16. Naħseb tibdel l-opinjoni tiegħek fis-16 ta' frar. Eżatt, jista' jkun ukoll. Għax naħseb tant tkun esperjenza sabiħa li tkun tixtieq terġa' tagħmilha. Imma diski ġodda oriġinali nagħmel ovvjament. Ġifieri qatt nisimgħu iktar dwar xogħna wara l-18 ta' frar żgur. Numru 30. In-numru 30. Għandek 16, 10 snin oħra jkollok 26 sena. In persona tippjana, ġifieri kieku jkoll insaqsik il-mistoqsija, kif timmaġinak 10 snin oħra? Int persuna li tgħid pereżempju għan nixtieq nagħmel hekk nixtieq nagħmel. Jew persuna li jiġi dak iż-żmien. Lejn tipo skontu nimxi ġurnata b'ġurnata, ma nimmaġina li familja, kolli tifel. Groomer, nrabbi l-German Shepherd. U xorta nibqa' nkanta, xorta nibqa' nattendi affarijiet tal-kantu hekk. Jiġifieri kanti kollha familja. Tajjeb, nawgurawlek. Forsi 10 snin oħra nkunu għadna dejjem b'xi programm aħna, forsi nkunu għadna. U nerġa' nissidnek ngħidlek ħallu għalek xiet 10 snin ilu. Tajjeb, numru. Erba. In-numru erba. Cartoons favorit tiegħek jew fil-preżent għadek issegwi cartoons jew le? Insomma. Ma meta kont iżgħar, hekk cartoons. Għax ma tantx kont nara cartoons, jiena b'nis normali kont inħobb nara. Okej, ta' ma tantx kont. Ma wejja xi cartoon. Naħseb. Xi Tom and Jerry, xi Pink Panther, le, Road Runner, le. Jo dok ta' żmien, mhux ta' żmien. Biex wasal f'punt li ngħid li qas Lion King ma rajtu dis-sena l-ewwel darba. Ġifieri. Ma dawk interessa. Le, iktar bliss normali, Barney kont nara ħafna. Ok, alright, alright. Dawk. Numru? 21. In-numru 21. L-aktar perjodu ta' sena li tħobb. Għaw min jgħidlek nħobb żmien il-miliet, għaw min jgħidlek nħobb is-sajf, għaw min jgħidlek żmien il-ġimgħa l-kbira, per eżempju. L-aktar perjodu ta' sena hekk li. Ma tantx jagħmlu bija ta' naħseb. Tgħix għal kull żmien. Ix-xitwa nħobb biex nħobb il-ħwejjeġ tax-xitwa. Ma mbagħad naħseb bħala sajf peressi ma tantx ikollokx mhux ma jkollokx ikollokx tagħmel, imma tkun isek iktar free minn hajn skola hekk. Temp tax-xitwa ġo staġun tas-sajf. Le. Le. Żmien tas-sajf imma temp tax-xitwa. Alright, tħobb titgezzes u hekk inti ġifieri bil-piġama u hekk. Numru. 8. In-numru 8. Kantant lokali li tagħżel biex tagħmel duett miegħu. Ember. Kantant. Kantant. Maskili aħna. Lallu. Vera qasna. Naħseb. Aħseb naqra sona, kieku jiġi xi ħadd għall-għodu, hekk jgħidlek isma' għandek opportunità li tagħmel duett, pereżempju. Min tażel li tagħmlu. Ifhem inkom minn tkun żgħira kont segwi ħafna l-Winter Moves naħseb. Ivan. Ivan? Forsi qed jisman Ivan, naf li jkun qed isegwi. Ivan Grek tal-Winter Moves, nsellmu lu minn hawnhekk. Numru. 25. In-numru 25, suġġett li ma tantx tibrilla fih fl-iskola. Fadlinni sum minuta u ftit. Il-mat. Il-matematika, ħaġa tal-iskantament, illi intqajna ma' diversi kantanti, illum inti l-10 kantant. Naħseb nofsu għalonna l-matematika. Ma naqbax kas. Sej. Sej. Numru. 9. In-numru 9, x'inhu l-akbar żvantaġġ li għandek li jint waħda mill-iżgħar kantanti f'dan il-festival? Zvantaġġ. Forsi peressi tkun għandek ġdid u tkun għandek żgħira, ma tantx jisom. Forsi bil-fors, ma forsi n-nies jirreaġixxu differenti lejk, forsi jgħidu qed timmatura u tikber fil-kant u hekk. Jiex dik ħadd jgħidli ma ssuqx pereżempju, għax ikun kont ħafna impenji. Il-mami dawwar it-taxi, it-taxi driver. Mela fadlilna 30 sekonda, tieni n-numru ieħor ħa nilħu mistoqsija oħra. 27. Il-numru 27. Tip ta' nies li żgur ma jkunux ħbib tiegħek.
Limero. Limero. Quante parti. Slavac. Insomma, mo slavac, xan da ħabta naħta. Ekk, Limero naħseb. Difri saħat Limerik. Warrabli. Ora, bla mussemmerik, jina ħan ikkonkludijaw. Tajjeb, għazaddinna il-ħin. Pero għabel, itmur bħal ma namlu mal-kantanti kollha. U din vera, jisibu għad diffiċli. Għalix il-kanzunetta huwa ħafna iktar faċli li tkanta mill-li tgħidha. U żvera. Hit me with those words. That don't mean a thing. That don't mean a thing. I've heard it all before. They don't impress me. Comply. Hit me with your la la, your bla bla, your ha ha ha. Mnalija. Spermash. And comply. With your la la, your crazy game. Prost. Tijak kienet faċli, għasli fla bla bla bla. Għaxi refren jirrepetiru. Mela, il-kompozitur u l-autur, għarġi fakkarna sona? Autur il-Mushu u kompozitur Siprien. Il-kanzunetta jisma Crazy Gains, sinjuri di kienet sona minn qalbna auguri għal-Malta Eurovision Song Contest 2017. Sa dan it-tant, aħna ħammorru nil-taqaw ma' Allen minn Top Brands u nsegu dan il-messaġġ promozjonali u għara naraw fiex wasalna fil-kċina fl-imkien ma' Josef Baldacchino. Oh, I know.